Ir-rata ta' tfal u adolosċenti friskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali matul is-sena l-oħra kienet 9% anqas mill-2013 li jfisser ukoll li l-faqar fost it-tfal naqas b'madwar 6,000 persuna. Fis-qarrija l-Gvern qal li fl-2013 ir-rata ta' tfal friskju ta' faqar u esklużjoni soċjali kienet ta' 32% li kienet l-ogħla waħda li qatt ġiet reġistrata mill-Eurostat mill-2005 l-hawn. Intant, statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li t-twelid ta' trabi f'pajjiżna żdied b'125 matul l-2018 meta mqabbel fuq is-sena ta' qabel. Is-sena l-oħra twieldu t-tieni l-aktar tfal mill-2006 l-hawn. Minkejja dan sa mis-sena 2000 li l-hawn il-popolazzjoni ta' tfal f'Malta naqset bi ftit aktar minn 14,000. L-innissaw qal li fl-2018 kien hawn ftit aktar minn 80,000 persuna li għandhom taħt 18-il sena. L-istatistika li ħarġet lejliet il-Jum Internazzjonali ta' Tfal qalet li 80% tal-ġenituri jaħdmu. 96% tal-ġenituri jaħdmu huma missieriet. Fil-waqt li 65% tal-ġenituri jaħdmu huma ommijiet. Matul is-sena akademika 2017-2018, in-numru ta' tfal li kienu studenti f'xi istituzzjoni edukattiva kienu jgħodu għal ftit aktar minn 63,000 ruħ. 89% tal-istudenti kienu Maltin. Intqal ukoll li l-biċċa l-kbira tal-istudenti attendew skejjel tal-gvern, dan fil-waqt li segwew l-akbar numru ta' studenti li attendew l-iskejjel ta' knisja u indipendenti rispettivament. L-aktar istituzzjonijiet edukattivi li laqgħu studenti kienu f'Birkirkara, segwiti minn Pembroke u l-Hamrun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.